fl-Amerika jingħataw 23 rikonoxximent, fost dawn kien hemm dak li jingħata l-Prinċep Al-Walid bin Talal li jingħata l-ġieħ tal-Ordni Nazzjonali tal-Meritu f'livell ta' kumpann onorarju. Il-Prinċep huwa membru tal-familja rjali tal-Arabja Sawdija u filantropu b'interess speċjali f'Malta u rabtiet ma' pajjiżna. Anke jekk wara mewtu l-eks deputat Awċi Anġlu Camilleri daħal fil-lista tal-uffiċjali tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Dan għall-ħidma tiegħu fl-interess tal-Gżira Awċija fejn fis-sittinijiet u s-sebgħinijiet kien diġà beda jaħdem u jistinka biex itaffi l-faqar u l-injoranza f'din il-gżira. L-istess rikonoxximent ħaduh Alfred Pisani, Marius Zerafa u Frank Zarb. Karl Vella li ser jibqa' magħruf għall-ispirazzjoni tiegħu fil-battalja kontra l-kanċer u l-ispirtu ta' solidarjetà li huwa wera speċjalment ma' tfal fl-isptar ingħata l-medalja għall-Qadi tar-Repubblika. L-istess unur ħadu Morris Mikallef. Mikallef rebaħ diversi premijiet internazzjonali fosthom f'4 kategoriji differenti ta' films. Mill-qasam mużikali spikka Mark Storach li jingħata rikonoxximent għall-ħidma tiegħu tul il-karriera mużikali fejn kien ukoll ħareġ diversi albums u għamel unur il-pajjiżna barra minn xtutna. Persuni oħra li ġew onorati għal ħidmithom huma l-Inġinier Marco Cremona, Semi Gallia, Anthony Edward Gulajmir, il-kittieba Emanuel Mifsud u Paul Borch, Lilian Xiberras, Alan Tua, Maria Tart, Andrew Coleiro, Josette Falzon, Alberto Gauci, Alfie Gulajmir, Gejtu Paċ u Francis Said. Unur li spikka kien dak tal-midalja għal servizz distint li jingħata lil membri tal-Forzi Armati ta' Malta li matul is-sajf li għadda kienu involuti f'operazzjonijiet ta' salvataġġ f'kundizzjonijiet kemm xejn kiefra. Permezz ta' dawn l-operazzjonijiet ġew salvati mijiet ta' ħajjiet ta' immigranti li ppruvaw jaqsmu lejn l-Ewropa.